Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' Sant'Ursula Verġni u Martri, waħda mill-patruni ta' Għawdex. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Illum għandna magħna jqaddes Father Joseph mill-Indja se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Kalinu u Ġorġa Żammit. Int li tiftaħ ir-rajt lil midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti raj it-tajjeb li tara fin-naħġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmut tfittex in-naħġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti llum tferraħna bit-tifkira ta' Sant'Ursula. Bħalma inti tgħallimna bl-eżempju sbieħ tas-safa u l-qawwa tagħha, għatina wkoll l-għajnuna tiegħek għal merti kbar tagħha. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżiż, bħalma kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dinbu. Għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa il-grazzja t'Alla u bid-don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. Għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permezz ta' dak il-wieħed aktar u aktar dawk li jirċievu il-kotra tal-grazzja u bid-don tal-ġustizzja għati saltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela, kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk ukoll bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet il-bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bil-diżubbiżjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru mitinbin, hekk ukoll bl-ubidjenza ta' wieħed il-ħafna isiru ġusti. Fejn kotor id-dnub, kotrot fuq il-kotrot il-grazzja. B'hekk kif id-dnub saltan permezz tal-mewt, hekk issa l-grazzja saltan permezz tal-ġustizzja għal-ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' Ġesu Kristu Siedna. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien, hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma tittaxax b'sakrifiċċju offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija. Imbagħad jienet, hawn jien ġej flimkien, hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi flimkien, hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xoftejja ma żammejthomx magħluqa. Mulej, dan inti tafu flimkien, hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Jitennew u jifirħu bik dak kollha li jfittxuk. Jgħidu dejjem kbiru l-mulej dawk li jħobbu is-salvazzjoni tiegħek flimkien, hawn jien mulej ġejt nagħmel ir-rieda tiegħek. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Isru mela u bitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tifqu quddiem bejn il-bniedem. Alleluja. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixowla. Kunu bħal nies jistennew li sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġu jħabbat jiftħulu minnu fih. Ħejjin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jistru. Tassew ngħidilkom li hu jitħażżem iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħejjin huma. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm aħna xortina tajba li niġu għall-quddiesa. Kemm aħna xortina tajba li nisimgħu l-kelma tal-Alla. Kemm aħna xortina tajba li għandna l-possibilità li nirċievu lil Ġesu ġewwa l-qalb tagħna. Kemm aħna xortina tajba, kemm għandna x'nirringrazzjaw lil Alla. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u kelma oħra fuq il-qaddisa tal-lum. Fl-ewwel lezzjoni li smajna mill-Ittra ta' San Pawl ir-Rumani, San Pawl qiegħed jagħmel xebħ bejn Adam u Ġesu. Adam waqqana kollha fid-dnub. U jgħid kittieb jgħid f'demna u f'ġisimna inġorru id-dnub ta' Adam. Minħabba l-ġibda li għandna lejn il-ħażen. Il-kol kemm aħna bħala bnedmin. Imma mbagħad jgħid Ġesu, San Pawl jgħid Ġesu rebaħna. Ġesu fdiena. Ġesu ma ħalliniex skjavi tal-ħażen imma qajjimna u salvana. Jekk permezz ta' bniedem wieħed daħlet il-mewt, permezz ta' bniedem wieħed daħlet il-ħajja. Ġesu. Din il-frażi, din is-silta tfakkarni kemm hu importanti bniedem. Ara San Pawl qed jgħid Adam u Ġesu. U kull wieħed u kull waħda minna għandu l-importanza tiegħu. Rridu jew ma rridux inħallu l-effetti tagħna fuq l-oħrajn, speċjalment fuq ta' madwarna. Jew fit-tajjeb jew fil-ħażin. U għalhekk is-silta tal-Vanġelu tal-lum hija sabiħa ħafna. Żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixowla. Taljanaw xluqkom fi kliem ieħor. Talqux għajnejkom, iftħu għajnejkom, għax il-ħajja tiegħi, il-ħajja tiegħek, il-ħajja tiegħek tinfluwixxi fuq dawk ta' madwarna, fuq l-oħrajn. Jew b'mod pożittiv, jew inkella b'mod negattiv. Wieħed kemm jiswa. M'hemmx għalfejn insemmi l-kbar, ma nafx, il-Prim Ministru ta' Iżrael persuna kemm tiswa fit-tajjeb jew fil-ħażin. Il-President ta' Russja, il-Prim Ministru ta' Russja, kemm jiswa fit-tajjeb jew fil-ħażin. Hekk ukoll aħna taħbu li wieħed u kull waħda minnha fl-ambjent tal-familja, fl-ambjent tas-soċjetà, fl-ambjent tax-xogħol, kollha kemm aħna. Żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixowla. Titkaxkrux mal-kurrent tal-ħajja, qed jgħidilna Ġesu. Taljanaw xluqkom. Żommu sod. Ħa nitkellma fuq il-qaddisa tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw il-Sant Ursula fid-djoċesi tagħna, fid-djoċesi ta' Għawdex qegħdin niċċelebraw Sant Ursula Verġni u Malti. Din Sant Ursula jingħad li kienet prinċipessa Ingliża. U flimkien ma' grupp ta' tfajliet oħra, 11, telqu lejn l-Ewropa biex javanġelizzaw. Qegħdin nitkellmu fir-raba' seklu. Għaddew, kienu sejrin Ruma, għaddew mill-Ġermanja biex
iwasslu l-kelma talla u kien hemm poplu selvaġġ lunni min jistudja ftit l-istorja jiltaqa' ma' dawn il-barbari, ma' dawn is-Slavaġ u tawhom xeba u qatluhom f'Kolon lill-Ġermanja. Tajjeb, Sant'Ursula u sħaba. F'Għawdex id-devozzjoni lejn Sant'Ursula kibret ħafna. Tajjeb, sa mill-antik, wieħed Maldonado irregala bust lill-Katedral ta' Għawdex, għadu hemm u ssir il-festa nhar il-Ħadd li għadda saret il-festa ta' Sant'Ursula. Tajjeb, u Sant'Ursula inħatret mill-antik bħala waħda mill-protetturi ta' Għawdex. Flimkien ma' San Ġorġ u oħrajn. Tajjeb, waħda mill-protetturi ta' Għawdex u l-Għawċejn fi żminijiet ta' inkwiet, ta' gwerer, ta' pesta, ta' mart, talbu l-Sant'Ursula u sabu l-interċessjoni tagħha quddiem Alla. Sant'Ursula hija l-protettriċi tal-edukaturi, tal-istudenti, tas-Sorbon ta' Pariġi, u hija l-fundatriċi tas-Sorjiet Orsolini li għandna hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu. Nitolbu l-Qaddisa biex iżomm idejja fuqna u tidħol għalina quddiem Alla, speċjalment fid-diffikultajiet tal-ħajja. Aħna nizzu ħajr illum lill-Mulej Ġesu għax lil Sant'Ursula u l-sħaba tagħhom rebħa sħiħa fuq it-tiġrib tal-martirju tagħhom, nitolbuh jaħlisna mid-deni u t-tiġrib ta' din id-dinja u jwassalna għall-lena tal-glorja tiegħu li qatt ma tintemm. Eħles Mulej il-Knisja tiegħek mit-tiġrib tal-ħżiena biex bla tfixkejl twassal il-bxara tas-salvazzjoni satru fl-art kollha nitolbu. Bijet mid-dinja kull xorta ta' moħqrija u ta' persekuzzjoni biex kull bniedem ikun jista' jqimek bil-libertà kollha fl-ispirtu u l-verità nitolbu. Għati qawwa lil dawk li jikkonsagraw ruhom lilek bil-voti tas-safa, tal-faqar u tal-ubbidjenza biex bħal Sant'Ursula jibqgħu dejjem fidili għall-erusija tagħhom miegħek nitolbu. Daħħal fil-festa tat-tix ta' dejjem flimkien ma' Sant'Ursula lil Kalinu u lil Ġorġa żammejt u lil daw kollha li bħalhom f'din id-dinja ikkonsagraw lek ħajjithom kollha għas-servizz tiegħek nitolbu. Għamil aħna lkoll bħal Sant'Ursula noġbuk bis-safa ta' ħajjitna u bix-xieta li ngħaddu għalik quddiem id-dinja nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija tina li nkunu messaġġiera tal-imħabba u tal-ħniena tiegħek fl-ambjenti fejn ninsabu nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom u għal dawk li llum se jżuru dan is-santwarju ta' Omna Marija biex jitolbuha il-grazzi li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbuk għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna, nitolbuk għall-istudenti, għall-għalliema u għall-katekisti, nitolbuk għall-familji kollha tagħna, nitolbuk bl-interċessjoni ta' Sant'Ursula biex tbierek lil pajjiżna u d-dinja kollha nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk għall-paċi fid-dinja, Mulej għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Mulej Alla tagħna, fġieħ il-martirju li ġalbu Sant'Ursula u sħaba, żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek biex nibqgħu dejjem fidili lejk u ma nitbedu qatt minnek. Bi Kristu Siedna.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej se nofrulek dan is-sagrifiċċju fit-tifkira ta' Sant'Ursula u sħaba. Fiċ-ċikon tagħna nitolbuk biex kif tajt lilhom id-dawl tal-fidi mqazza hekk tagħti lilna l-maħfra u s-sliem. Bi Kristus jedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għaliex Sant'Ursula u sħaba ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-għemejjel tiegħek tal-ħaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil minnu nieqes bil-ħila biex ikun jista' jexed għalik bi Kristus jedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Għolja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed li jenna l-nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Kalinu u Ġorġa Żammejt li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' Sant'Ursula u sħaba Malfi, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridu nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna rina. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ejnu bil-wifa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni,
Passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek ħabini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Kattalfuna mulej il-grazzja tiegħek bis-saħħa tas-sagrament tas-sema li jiċċelebrajna fit-tifkira ta' Sant'Ursula u sħaba biex it-taqbida tagħhom tal-għaġeb tallimna nitwettqu b'sabar sħiħ u timlina bil-ferħ għar-rebħa hekk qaddisa bi Kristu siedna. Ħanejdu flimkien dawk it-tlieta Vamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju ejju nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna, ħtiġijiet tagħna u għal persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejnija, kimberk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejnija, kimberk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejnija, kimberk inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, s-Sultana tal-Familja, ħanstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.